fil-15 ta' Mejju tas 2003 Defni Karwana Galizja pubblikat artiklu mimli akkużi infondati fil-konfront tad-deputat Mexej Laburista Angelo Farrugia, kien allegat li meta Angelo Farrugia kien uffiċjal tal-Pulizija u attratta ħażin u għar arresta. fil orti Defni Karwana Galizja naqset li tipprova l-allegazzjonijiet tagħha għall-Maġistrat Silvio Meli, u għalli Anġlu Farrugia kien ġustament korret li jħossu mal lafamat bl-allegazzjonijiet ta' Defni Karwana Kalizja li l-intenzjoni tagħha kienet illi tħamġu. Sosna li dan l-artiklu kien ippubblikat bl-iskop li l-akbar ħsara lil Anġlu Farrugia meta dan lan biss kellu ċans iwieġeb. Tal-li sabitaħat l qorti weħlet lil Defni Karwana Kalizja multa ta' 1100 euro.